Konferenza tal-ahbarijiet t-tlita deputat Prim-Ministru Ministru Saha Chris Fern li ristoranti jew barzi li min jeddom jaċċettaw bis persuni imlaqma kompletament bit-ċertifikat tal-vaċċin se jgawdu minn tnaqis fi restrizzjonijiet brabta mal-Covid-19 li se jibdew joddu mit-tini t-mir il ottubru Fost t jtnaqis se jkun fuq id-distanza ta' bejn l-imwejiet u anki il-ħinijiet tal-ftuħ. Id-distanza bejn l li l hija ta' metri għat-tinżel għal-metru bej l-mwejjet għal-dak l-mwejjet li kunu għedin fuq barra u metru u nofs għal-dak l-mwejjet li kunu fuq ġowa. Il-ħinijiet tal-ftuħ għaj kunu estizi mill massimu sa tajta fil-ħodu għal-massimu ta tlita ta fil-ħodu, naturalment, dejjem skont il tal-istabiliment. il deputat Prim Ministru għallu koll li kwalunkwe ħaddiema li se jkollhom kuntat mal-klijenti irridu jkunu laqma kompletament. Dawk ir-ristoranti u bars jew gażini li doqqu l-mużika jistaw jollu il-limitu tas sound tagħhom għal 80 decibels. Kif koll, għadin il-nejdu il-li f'dawk il-postijiet li sa' jessa għax jatjilqaw il klienti kolla. U ma' ristretti għal-waiter service, dawk l-istabilimenti li jissa kollom bis klienti biċ ċertifikat ta' til-im jista kollom forma ta' controlled bar service. Dwar il-ftuħ tal-eskeja li l-Ministru Chris Fern għal li l-użu tal maskrija għal istudenti u l allema jibqa kruċjali u semmaw koll l-autorita jitt tas-saxa għat jistenna u fil każijiet ta' COVID-19 fil-komunita minħabba li t-fall taħt 12 l-sena mumiex imlaqma kontra l-virus. Dwar li vjagġar il-deputat prim-ministru ħabbar il-li mill ewwel il-tottubru Malta se tibda taċċetta li jitlu f'pajizna nies nis minna ta' kwarantina jek ikunu ħadu doza wahda tal-vaċċin għalix ikunu ġew infettanti bil-virus u b'doża waħda wahda ikunu l-immunita għal-coronavirus. Dan jott għal-pajizi fejn il-program ta' t-til-im, miċi sew. Mil-25 tottubru li ġej se tibda t tilqima t til kontra l-influenza f posta. Awn il-Ministru Fern spiega li din se tenata fl-istess li se tibqa tenata doza addizjonali tal-vaccin kontra il-Covid-19. Għanna il loġistika fil-post biex nkunu nistun għamlu da, pero l-op il kooperazzjoni ta' kolħat. Għax jifdaj fisser il-li ħajkonna numru ta' ċentri u bereċ il-li limitati biex natu bis til-qima tal-Covid u numru ta' ċentri ta' s-saxħa u bereċ uħra il-li limitati biex natu il-qima tal-influenza jekk għanibqaw sena wara l-ohra dil-kantalina ta' booster tal-Covid u influenza, jider il-li ħajkunem fuq s-suq til-qim il-li jinkorpora it-tnejf salt.